Cyrus Engerer. U issa, sinjuri, fil-lokalità tal-Imqabba, nistidinkom biex il-kol fl-imkien nisimaw il-messaċ li għandu għalina il-Prim Ministru ta' Malta u mexxejn tal-Partit Laburista, Joseph Muscat. Tonight we're forever young. Yeah, tonight we're forever young. Ħaseb li il-moviment li bnejna fl-imkien spiċċa f'Marzu tal-2013 illum ha risposta kbira. Fejn illum qegħdin naraw u l-poplu ħa jikkonferma fl-24 ta' Mejju li ġej illi spiċċat il-politika tal-partiti. Li l-idea li għandha l-oppożizzjoni ta' min jaħseb fuq nies li jivvotaw mod u jibqgħu ħajjithom kollha u jaħsbu li dawn il-persuni għandhom xi jed dwarhom. Ħajku qed jindunaw illi l-landscape politika ta' pajjiżna f'Marzu tal-2013 tbidlet darba għal dejjem. Tbidlet darba għal dejjem għax twielet moviment ta' nies illi dak li jaqduhom mhumiex il-kuluri. Li dak li jaqduhom mhumiex x'kienu jagħmlu ommijiethom jew missirijiethom. Li dak li jaqduhom mhux jagħmlu fl-elezzjoni ta' qabel jew ta' qabel, ma dak li jaqduhom huma l-ideali u l-valuri. U kien hemm min minkom illi kellu d-dubju u jgħid iżda meħħa jivvota l-ewwel darba l-Partit Laburista. Dan mhux safar tal-passaġġ. Nies li llumaw u għadem. Jien nemmen illi b'dak li qal il-lejla il-ħabib tiegħi sieħbi Cyrus ħajkun. Ħajkun ta' ispirazzjoni għal mijiet jekk mhux eluf ta' Maltin u Għawċin illi issa jistgħu jemnu illi dan il-moviment qiegħed hawnhekk biex jibqa'. Illi l-politika tal-partiti tal-bieraħ spiċċat. Illum rajna, smajna, ħassejna f'qalbna waqt li seħebna kieqed jitkellem. Illi iħoss jemmen jgħix l-istess ideali li kienu jgħixu missirijiet dan il-moviment mill-bidu nett tiegħu. U dak illi jaqadna l-ideali, dak li nemmnu fih, mhux il-kuluri, mhux il-bandira, mhux l-arma. Jaqadna li nemmnu fih fil-fond ta' qalbna. L-ugwaljanza soċjali li ma niddiskriminawx ben persuna oħra, li nemmnu li tfalu ma kollha l-istess, li rridu naraw kif inqasmu l-ġid bl-aktar mod ġust, li naraw li minnu quddiem jibqa' miex quddiem imma ħadd ma jaqa' lura fl-istess ħin. U dawn mhumiex xi ħaġa ta' partit, dawn huma ideali ta' moviment.
li kieku persuna bħal Cyrus kienet persuna tal-passaġġ illi llum hu għadem ma tkellimx kif għadu kif tkellem. Ma għamilx l-għażla kbira tar-ġulija illi ħa il-bieraħ. Ma għamilx kieku u ma poġġiex lil dan il-moviment il-fuq minnu innifsu. U dik hija għażla li tagħmlu bħala soldat tal-azzar ġdejt li fil-moment tal-prova kien hemmhekk, baqa' hemmhekk, ħajibqa' hemmhekk kif aħna għadna miegħu, nibqgħu miegħu ħaġa waħda solidarjetà sħiħa, familja waħda, moviment wieħed. U jekk kien hemm min jaħseb, u jekk kien hemm min jaħseb illi ħajati b'dan kollu xi tip ta' daqqa. Kif taw ħafna lil Cyrus kemm ilu li ħadd deċiżjoni tiegħu tliet snin ilu. Mhux lilu biss, kombinazzjoni arrestaw lil missieru tliet ijiem wara. Kombinazzjoni. Kombinazzjoni bdiet perseguitazzjoni kontra l-familja tiegħu, kombinazzjoni. Kombinazzjoni provaw joħodulu lill-business il-missieru, kombinazzjoni. Kombinazzjoni provaw jattakkaw il-lommu, kombinazzjoni. Mbagħad jiġu bil-witch toast kollu jgħidu li aħna nbabsu mal-istituzzjonijiet. Anzi, dan il-gvern jekk din il-ġrajja ma uriet xejn. Uriet kemm iħalli l-istituzzjonijiet f'indipendenza assoluta u ta' dak jien gburi, jien gburi. U jekk xi ħadd mill-oppożizzjoni ħaseb illi din id-daqqa ħadd tagħmel xaq. Li din id-daqqa ħadd twarrab lilna minn Cyrus jew Cyrus minna. Jekk ħasbu li f'din id-daqqa ħajkunu qed jagħmlu xaq bejn li ppruvaw jagħmlu kemm il-darba minn il-Laburisti tradizzjonali u n-nies il-ġodda li jingħaqdu f'dan il-moviment. U hawnhekk issa ħanappella lilkom Laburisti illi minn dejjem ivvutajtu għall-Partit Laburista. Illum dak li għamel Cyrus Engerer li ilu fostna biss bħala partit, bħala moviment tliet snin, imma ilu jemmel l-istess affarijiet li nemmnu aħna minn dejjem. Dak li għamel, dak li qal wera illi issa jekk qatt kien hemm min jaħseb illi hemm xi differenza mill-antiki u l-ġodda, dik tħassret darba għal dejjem. Tħassret darba għal dejjem. Anzi, l-oppożizzjoni bl-aġir tagħha mingħajr ma taf għaqdet lil dan il-moviment għal kollox. Għaqdetna aktar milli qatt konna. Għaqdetna l-ogħla livell possibbli. Għaqdetna bħal aħwa. Aħwa li ma jiġdu qatt lil xulxin. Aħwa li jibqgħu ma' xulxin. Aħwa li jaqbżu għal xulxin. Aħwa li jħobbu lil xulxin. Dak li aħna, dak li għamel ħadd ieħor. Dak li għamel ħadd ieħor.
Oh, bib tiegħi. Bib tiegħi. Bib tiegħi kemm jinkburi. Kemm jinkburi b'dan il-moviment. Kemm jinkburi bin-nies li hawn madwarna. Kemm jinkburi illi tgħallimt ħafna mingħand u fadalli x'nitgħallem mingħand tant nies b'tant esperjenzi differenti. Illum qed nitkellmu dwar seħibna. Kienu fost oħrajn li lini konvinċini fuq ħafna affarijiet. Fuq il-ħanuża kelma qiebsa. Imma dik hija il-verità. Fuq il-preġudizzju illi kelli jien stess. Meta kont nitkellem 5-6 ilu u kont nitkellem u kont naħseb bħal politiċi tal-bieraħ. Li ngħid iva ta' nagħmlu xi ħaġa għall-gejs ta' hekk biex tieħu l-voti tal-gejs ta' fintux. Tagħmel xi ħaġa turi forsi tmur il-gay pride, forsi xejjer bandiera. Imma leta u mbagħad ma tarax it-tfal dawn jmissu tfal ta'. Mhux hekk? Ħarsu fil-fond ta' qalbkom. U waraw min għadu jopponi dan kollu jekkux minħabba preġudizzju. U kienu illi konvinċini bħafna laqat, bħafna diskussjoni, bħafna ħsieb illi nabbanduna l-ewwel wieħed il-preġudizzju tiegħi. Illi ngħid jien xi dritt għandi. Illi nipprova niddiskrimina minn persuna oħra. Xi dritt għandu kwalunkwe politiku illi jipprova jgħid illi hawn bniedem li huwa ċittadin tal-ewwel klassi u ieħor ċittadin tat-tieni klassi. Xi dritt għandha l-klassi politika illi xi darba tibqa' toħlom fl-2014 illi tgħid lin-nies kif għandhom jgħixu l-ħajja privata u personali tagħhom. U għalhekk abbandunajt il-preġudizzju tiegħi. Għax indunajt li huwa preġudizzju. U għalhekk bi gburija iġġiliet wiċċi minn quddiem qabel l-elezzjoni wara l-elezzjoni biex naraw illi f'pajjiżna ikun hawn ugwaljanza sħiħa. Ugwaljanza sħiħa. U l-ugwaljanza ħbib tiegħi mhijiex à la carte menu illi tieħu biċċa minnha u l-biċċa l-oħra tinsija. L-ugwaljanza ħbib tiegħi ma tistax tastjeni fuqha. L-ugwaljanza jew temmen fija jew tiċħadha. U jien gburi li qed immexxi moviment tim parlamentari ta' 39 ruħ li l-koll kemm maħna ħaġa waħda fil-waqt. Fil-waqt illi ħaddieħor bab il-qiegħda rasu baxxuta għal preġudizzju. Rasu baxxuta għal politika tal-bieraħ, rasu baxxuta għal passat id-39 illi jaħna omna bil-wifqa bi gburija wedna iva għall-ugwaljanza. Iva għall-ugwaljanza. Għax li tkun Ewropew issa dawn elezzjonijiet dwar Parlament Ewropew, ħadd ma qed jitkellem fuq il-Parlament Ewropew, aħna għalina xorta nitkellmu fuq xiex nitkellmu ma għandna xejn li dejjana kwalunkwe punt lest nitkellmu dwaru. Imma ħaddieħor minn għalih illi għandu xi monopolju fuq l-Ewropa jew minn għalih illi
U biss jista' jitkellem dwar l-Ewropa. Jew minn għalih għax ixxejjer il-bandira tal-Ewropa int Ewropew. Tkun Ewropew meta tħaddan il-valuri Ewropej. Meta tħaddan il-valuri tad-demokrazija, meta tħaddan il-valuri tal-ugwaljanza. Ħasbu illi ħaj irrabjawna. Aħna maħniex irrabjati, aħna dispjaċuti. Id-dispjaċuti minħabba ġrajja li bdiet persegwitazzjoni. Għaliex, x'għamel Cyrus? Għal dak li jaħseb. Dak kien id-dnub tiegħu. Min hemmhekk bdiet il-persegwizzjoni tiegħu. Li qal dak illi jaħseb. Imma għamel l-għażla t-tajba. Għax ġi fid-dar ta' min anka meta medded bl-infern xorta għal dak illi jaħseb. U allura ħbibti għaj, bħalissa jien ċert li n-nies qegħdin jagħmlu l-ħsibijiet tagħhom fuq dak illi ġara minn tliet snin ilu għallum lil seħibna. L-ewwel nett lil Cyrus ngħidlu postok hawn jibqa' huwa għadu. Aħna ma narmux in-nies bħal ħadd ieħor. Aħna nibqgħu qoċċa. Speċjalment meta naraw nies bħalek illi jieħdu d-deċiżjonijiet it-tajba. U inti sewwet, ħallejt f'idejk. U ħallejt f'idejk għax konċert illi ħadd ieħu d-deċiżjoni it-tajba x'tgħallimt nafek u ħadta d-deċiżjoni t-tajba. Għalek! Għalek! Għalek duri. Għalek duri. U mi qed jarana llum mid-dar tiegħu u qed jgħid miskin x'għamlulu Cyrus. It-tweġiba mhux il-miskin. It-tweġiba kif qal il-komu. Li tkunu ma dan is-suldat tal-azzar u s-sibt. 24 ta' Mejju. Flimkien aktar minn qatt qabel. Mod rezolut, mod konvint, mod ta' spirtu ta' moviment illi jgħix, qed jgħix u jibqa' jgħix. Nivvotaw għall-kandidati kollha tal-Partit Laburista biex nuru li dan il-moviment huwa ħaj u ħaj jagħmel minn Malta. Energija pozittiva.
Joseph Muscat, kif ukoll minn Cyrus Engere tal-kummenti.